Ix-xufier tat-taxi Mario Farrugia li kien instab mejjed fil-bagol tal-vettura tiegħu stess kien qal lil ħoh ftit qabel mewtu li żewġ klijenti kienu qegħdin idejquh li kemm il-darba kienu qed jibbukkjaw is-servizzi tiegħu iżda jħallsu biss nofs il-prezz. Dan barra l-fatt li kien qed jissuspetta li kienu involuti fil-kummerċ ta' droga. Dan ħareġ fil-qorti hekk kif hu l-vittma Joseph Farrugia xed fil-kompilazzjoni tal-provi kontra Elliot Paul Busuttil ta' 38 sena li jinsab akkużat bil-qtil ta' Mario Farrugia. Hu qal li kienu xi ġirien li rrappurtaw nieqes iżda hu sar jaf bit-tfittxija għalih minn fuq Facebook hekk kif kien imsiefer fuq xogħol. U kompla jispjega li Mario kien xtara l-karozza biex ikun jista' jaħdem bħala xufier tat-taxi hekk kif kellu bżonn flus addizzjonali mad-dħul tal-pensjoni tiegħu biex kun jista' jgħix ħajja aħjar. Madankollu l-aħħar darba li Mario kien ra lil ħoh u kien qallu li n-negozju ma tantx kien sejjer tajjeb b'żewġ klijenti li ta' spiss kienu qed jibbukkjaw is-servizz tiegħu iżda jħallsuh biss nofs il-prezz li kien jitlobhom. Il-fdalijiet ta' Farrugia kienu nstabu fil-bagol tal-karozza tiegħu stess f'Ħall-Qormi fil-5 ta' April u mill-awtopsja rriżulta li kien ingħata daqqiet ta' sikina f'sidru għal xejn inqas minn 45 daqqa. Il-każ ġie aġġornat għat-28 ta' Ġunju bil-qorti ordnat li żewġ xhieda li naqsu li jkunu preżenti għas-seduta minkejja li ġew imħarka jiġu skortati mill-pulizija għas-seduta li jmiss.